L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Kunsillieri nazzjonalisti fin-Naxxar ħarġu jopponu biex il-klabb ta' Naxxar Lions ikollu il-post minn fejn imexxi l-operat tiegħu. Ir-rappurtat dwar dan il-Gazzetta Kulħadd fl-aħħar ħarġa tagħha fejn tqal il-pjan biex il-klabb ewlieni tal-futbol fil-lokalità ikollu il-post tiegħu ġie mis-Sindku tan-Naxxar Enmeri Muscat Fenekadami stess flimkien mal-Minority Leader il-Kunsill Laburista Marlon Brinkat. Magħhom qablu il-kunsillieri kollha Laburisti iżda mhux l-istess jista' jingħad għal dawk li qed jirrappreżentaw lill-Partit Nazzjonalista li oġġezzjonaw għat-talba tal-klabb li jkollu post fil-qalba tar-raħal minn fejn imexxi aħjar l-operat tiegħu. Il-ħsieb kien li b'talba għand l-awtorità tal-artijiet il-klabb jamministra il-post bi swit il-Knisja. Din il-proposta ma niżlitx tajjeb mal-Kunsillieri Nazzjonalisti hekk kif fl-aħħar laqgħat tal-Kunsill resqu emendi biex iwaffqu dan il-proċess. L-emendi m'għaddewx u meta vvutaw għall-proposta oriġinali kien hemm qasma fil-vot mill-Kunsillieri Nazzjonalisti. Kien hemm il-Kunsillier Joe Spiteri li wkoll il-President tal-Kumitat Lokali Nazzjonalista fin-Naxxar li vvota kontra. Din l-oġġezzjoni ma niżlet xejn tajjeb mal-partitarji tal-klabb tal-futbol li ilhom snin jistennew biex issa sabu xkil mill-Kunsillieri Nazzjonalisti li qed jippruvaw iċaħdu l-lokal milli jinvesti fl-aqwa faċilitajiet u l-ħiliet inkluż tat-tfal fin-nursery tal-Naxxar Lions. Fin-Naxxar bħalissa għaddej ukoll il-proċess ta' investiment maġġuri ta' ground kbir tal-futbol li se jkun attrezzat bl-aqwa faċilitajiet possibbli u li se jkunu qed igawdu minnu l-atleti kollha ta' Naxxar Lions wara li fl-2020 ħarġu il-permessi mill-awtorità tal-ippjanar biex ikun jista' jibda x-xogħol fuq il-ground tal-futbol tal-klabb bis-swit l-Iskola Giovanni Kurmi Higher Secondary b'investiment ta' madwar 8 miljun euro mill-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda. L-art għaddiet għand il-klabb b'ċens għal 45 sena biftehim iffirmat bejn Sport Malta u l-istess klabb. Il-proġett li jinkludi madwar 9800 metru kwadru jinkludi pitch 11-a-side se jkun jesa madwar 400 spettatur u spazju għal madwar 500 vettura fuq żewġ livelli biex jakkomoda wkoll l-istituzzjonijiet edukattivi tal-madwar.